Għal sen oħra l-Malta Society of Model Makers qed ittella esebizzjoni ta' mijiet ta' modelli li l-membri tagħha għamlu b'tant passjoni u reqqa dettal. Net News żar din il-wirja fejn stajna nosservaw varjetà kbira ta' modelli li jvarjaw fis-suġġett tagħhom minn karozzi għal figuri ħirġin minn films u cartoons kif ukoll vetturi armati u opri tal-baħar. Tkellimna ma' Peter Kalleja, uffiċjal tar relazzjonijiet pubbliċi ta' din is-soċjetà. Passjoni kbira għalina. It-tinenet dejjem aħna looking forward għal wirja li ġejja, ġifieri minn nhar il-ħadd li nagħlqu nhar il-ħadd, inkunu qed nippjanaw għas-sena d-dieħla. Se nagħmlu, se nkabbru, se nagħmlu ġodda. Din is-sena l-Malta Society of Model Makers qed tippreżenta lil pubbliku aktar minn 100 mudell li qed jiġu esebiti għall-ewwel darba. Dis-sena għandna fuq il-100 model ġodda fjamanti, ġifieri kemm mill-membri antiki u kemm mill-membri ġodda. Ġifieri 100 modell hija xi ħaġa kbira li jkollna 100 modell ġdid esibit hawnhekk. Mudelli li mhux biss sbieħ biex wieħed jammirhom, imma fuq kollox jirriflettu sigħat ta' xogħol u studju. Hemm ħafna xogħol. Ikonna n-nies hawnhekk qed jaħdmu il-mudell stess, fih ħafna xogħol ta' paċenzja, riċerka, għax żana mhux kemm taqbad bot zeba jew bot spray u tisboħ, tittara l-kuluri, l-insinja tagħhom, l-era tagħhom, hekkux l-ewwel gwerra, hekkux Napoleonic, hekkux ħajja ċivili, minn kollox tittara kollox. L-Expo tal-Malta Society of Model Makers tibqa' dejja sal-ħadd li ġej 24 ta' Marzu fl-Istitut Kattoliku tal-Florjana.